L-aħħar ġimgħa ta' Lulju tfisser il-bidu ta' 4 inizjattivi taħt il-programm Garanzija żgħażagħ. Fil-jum ta' 2 studenti li m'għaddewx mill-eżamijiet tas-SEK f'Mejju li għadda bdew jattendu lezzjonijiet ta' reviżjoni għas-suġġetti tal-Malti, tal-Ingliż, tal-Matematika u tal-Fiżika. Dan f'24 klassi madwar Malta u Għawdex. Mhux biss il-lezzjonijiet huma mingħajr ħlas, iżda nataw ukoll karti tal-eżamijiet tal-aħħar 4 snin b'xejn lil kull student. Tkellimna ma' Mario Cardona, id-direttur tal-Lifelong Learning u tal-Early School Leavers, u esprima sodisfazzjon tiegħu għar-rispons qawwi li kien hemm mill-istudenti. Applikaw madwar 1300 studenti imqasmin bejn 3 ċentri, 2 f'Malta u ieħor Għawdex. Il-fatt li ġew fis-sajf biex jieħdu dawn il-lezzjonijiet juri anke motivazzjoni min-naħa tal-istudenti li jirnexxu u jieħdu benefiċċju minn dan it-tieni ċans li qed nofrulhom biex iġibu l-eżamijiet tas-SEK. Huwa spjega l-ewlieni ta' dawn il-lezzjonijiet ta' reviżjoni. Jiġifieri aħna fl-aħħar mill-aħħar l-iskop tagħna huwa illi dawn l-istudenti ngħinuhom jibqgħu fis-sistema edukattiva. Tajjeb, jiġifieri ngħinuhom isibu opportunitajiet biex jibqgħu jistudjaw u jibqgħu jitgħallmu u ma joħorġux mill-ewwel fid-dinja tax-xogħol. Kull student huwa intitolat għal 6 sigħat fil-ġimgħa għal kull suġġett. Intant bdew ukoll lezzjonijiet ta' reviżjoni għall-istudenti tal-MCAS biex jitilgħu livell. Qed isir ħidma kontinwa ma' żgħażagħ li ma jaħdmux, żgħażagħ li ma jitħarġux u żgħażagħ li mhux qed ifittxu xogħol. Inizjattiva oħra huwa l-programm fl-informatika għal dawk li ma qadux għas-SEK f'Mejju li għadda u li għaddew mill-Alternative Learning Program li beda f'Jannar li għadda.